Ser jinħareġ avviż legali biex in-nofsinhar ta' Malta jkollu park nazzjonali b'saħħa ta' liġi. Dan huwa l-pass li jmiss fix-xogħol li għaddej fuq il-Park Nazzjonali tal-Inwadar. Dan hekk kif intemm il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika u r-rapport li sar minn kumitat imwaqqaf bejn l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Ministeru għall-Ambjent kien ippreżentat lill-Ministru José Herrera. Alex Muscat li mexxa l-Kumitat stqar li l-konsultazzjoni inkludiet lil kulħadd mir-residenti sa' sidien tal-art li resqu l-proposti tagħhom. Jekk tiġborhom flimkien kellek il-kwistjoni tal-aċċessibilità, jiġifieri anke kif ħadd intieb l-infrastruttura biex tasal għal dar park, il-kwistjoni anke tas-sidien. Tal-park għandek ħafna sidien privati u huma wkoll iridu jifhmu x'impatt ħajkollu dan il-park allura fuqhom. Kellek anke proposti ta' addizzjonijiet biex jikber dan il-park u infatti waħda minn dawk il-proposti propju ġiet aċċettata u għandek żona ta' 44,000 metru kwadru li propju tiżdied ma' dan il-park. Li 30,000 metru kwadru minnhom diġà huma fiż-żona tal-iżvilupp. U kellek ukoll mistoqsijiet fuq l-użi. Intqal li s-suġġerimenti saru b'mod li jippreservaw iż-żona biex l-elementi naturali u kulturali jingħataw viżibilità iżjed minn qabel fin-natural tagħhom. Ir-rapport jagħti rakkomandazzjonijiet tiegħu dwar kif għandu jkun immaniġġjat u dan billi jkun hemm bord tal-governanza. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera stqar li ħidma fuq ir-rakkomandazzjonijiet diġà bdiet. Fost oħrajn se jkun appuntat il-bord ta' governanza li fidejh se jkollu tmexxija tal-park. Dan il-park se mmexxuh b'liġi biex intuħ aktar struttura regolata u aktar saħħa. Se jkollna bord ta' governanza illi se jkollha f'idejha id-direzzjoni ġenerali ta' dan il-park u mbagħad se jkollna kumitat għal maniġjar tal-istess park. Ġifieri jonqos huwa li ngħaddi legal notice ġa lista qiegħda fuq l-aġenda tal-kabinett u diġà avviċinajt in-nies li jiena biħsibni nappunta biex imexxu dan il-bord ta' governanza. Qed noqgħod attent li se nagħżel nies li huma b'tliet kompetenzi. Kompetenza ekoloġika u ambjentali. Kompetenza fl-istorja u fil-wirt patrimonjali u persuna oħra li tkun tista' tagħmilha tal-liaison ukoll mal-Ministeru tiegħi. Herrera temm jgħid li dan hu mument importanti għal pajjiżna għax huwa pass ieħor biex in-nofsinhar ta' Malta ikollu l-Park Nazzjonali tiegħu.